Il-ħin ta' 8 ta' filgħodu huwa l-iktar ħin li fih isir serq mid-djar f'pajjiżna. Tixhed dan analiżi tal-kriminologu Xavier Formosa li ma' One News jispjega li hemm żewġ perjodi li fihom isir l-iktar serq mid-djar. Dawn huma l-ħinijiet ta' bejn is-6 u l-10 ta' filgħodu u 6 u 8 ta' filgħaxija. Dan għaliex waqt il-perjodu ta' filgħodu in-nies joħorġu għax-xogħol, iwasslu tfal l-iskola, imorru l-qudies jew jagħmlu attivitajiet oħra. Min-naħa l-oħra il-ħin ta' wara s-6 ta' filgħaxija huwa assoċjat mal-ħin li fih il-ġenituri jiġbru tfal mill-privat, mid-dottrina jew minn xi sport, jagħmlu l-aħħar qagħdijiet tal-ġurnata jew jattendu xi korsi jew funzjoni oħra. L-esperti jsostnu li għall-kuntrarju ta' dak li jaħsbu ħafna mhuwiex meta wieħed jorqod bil-lejl li jagħmlu vulnerabbli għas-serq, iżda hija rutina tal-ġurnata li tagħmel dan. Il-kriminologu Xavier Formosa spjega kemm hi perikoluża meta wieħed isegwi rutina b'mod skruppluż. Hemm xi ħaġa ngħidu l-routine activity theory. X'inhi dit-teorija? Tinsema stramba, bombastika. Li hija li inti jekk tara tħares lejk innifsek, kuljum tuża l-istess pattern. Jiġifieri fix-xejn tmara xogħol, minn fejn tgħaddi, eċċetera. Dak jista' jirrendilek innifsek vulnerabbli għal li n-nies ikunu jafu min għandu intenzjoni ħżiena il-patterns tiegħek x'inhuma. Ġej għalhekk tajjeb li xi kultant invarjaw dal-patterns ukoll. Formosa spjega kif fir-realtà min għandu interess li jisraq ikun ilu jistudja l-lokalità, l-abitudnijiet u r-rutina ta' residenzja għal żmien twil qabel ma jidħol jisraq sabiex jiżgura ruħu li residenza tkun vojta. Nuqqas ta' sorveljanza min-naħa tal-pulizija jew tar-residenti stess taf tagħmilha iktar faċli sabiex is-serq fid-djar isir iktar komuni. Iżda ħafna drabi l-vittmi stess jafu jkunu l-kaġun tas-serqa. Dan jiġri meta wieħed indirettament jirreklama li r-residenza tiegħu hija vojta u esposta għal serqa permezz ta' ritratti jew messaġġi fuq siti soċjali.